Il-Prim Ministru Robert Abela qed jibqa' jiddefendi lill-esponenti għolja tal-Labor akkużati bi frodi b'rabta mal-inkjesta Vitals fost oħrajn is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Ekonomija Ronald Mizzi u l-eks Ministru Laburista Edward Cicluna li għadu Gvernatur tal-Bank Ċentrali. Minkejja l-appelli ta' diversi entitajiet, istituzzjonijiet, korpi kostitwiti u sansitra unions fosthom il-UHM Voice of the Workers, l-Aditus, KSU, KNZ u l-Moviment Graffiti biex il-Prim Ministru jissospendi l-Cicluna kif ukoll biex jieqfu jiġu kundannati l-attakki fuq il-ġudikatura u l-ġurnalisti, Abela kompla joħroġ u għall-eks Ministru tal-Finanzi. Tara kif it-tlieta wara nofsinhar mistoqsim il-ġurnalisti Abela insista li għandu fiduċja f'Edward Cicluna u f'kull minn dejjem wettaq dmiru lejn l-Istat. Minkejja l-akkużi illi għandhom fil-konfront tagħhom. Naf il-waqt li s-sokta bl-attakki fuq il-Maġistrat Gabriella Vella. Xorta għandek Gvernatur ta' Bank Ċentrali akkużat bi frodi u għandek l-appelli ta' diversi entitajiet. Ħatibqa' tinjorhom? Huwa ċar diġà dak li spjegaj dwar Edward Cicluna, il-preżunzjoni tal-innoċenza li jitlaq minnha u ejja naraw xem jew m'hemmx fil-proċess verbal. Għaliex jekk tirriżulta sitwazzjoni li għandu dal-akkużi fil-konfront tiegħu u fl-inkjesta maġisterjali ness bejn dawn l-akkużi u fatti m'hemm xejn baħħ assolut. Xi ħaġa hemm għax kieku ma kienx stress u l-Avukat Ġenerali le? Le, kemm tiddevja minn fuq il-maġistrati qed ninnota. Għandek inkjesta permess. Aħna ma naqblux fuq l-attakki tal-Maġistrat żgur. Jiena qed nattakkal xi ħadd. Tiżvaluta xogħla però. Le, jiena qed nikkritika b'mod ċar it-timeline. Il-timeline huwa ma nistgħux naħarbu minn sitwazzjoni ta' erbas u l-poplu għalhekk fit-8 ta' Ġunju jrid jagħti. Insinuazzjoni gravi għax isam li tapposta qed tgħid. Issa mhux kulħadd jasal konklużjonijiet tiegħu. Ripetutament Abela kompla jiddefendi lil Edward Cicluna anke meta kellu ma' wiċċu realtà li xejn m'hemm biex tiftaħar biha. Tant illi fjum se jkollu jaqdi dmirijiet tiegħu quddiem il-Fond Monetarju Internazzjonali u finqas minn 24 sija wara se jkun qed jidher il-qorti b'akkużi ta' frodi. On Monday għandu meeting mal-IMF, on Tuesday għandu każ kontri fuq frod. L-istedina tiegħi huwa ejja nistennew u naraw il-kontenut tal-proċess verbal. U mbagħad nibdew naraw. Minkejja l-appelli persistenti, il-Prim Ministru s-sokta bl-attakki partiġani minflok aġixxa bħala ta' mexxej ta' stat kif il-maġġoranza tal-poplu qed jistenna minnu. Iżda, għad-differenza tal-insistenza fuq l-innoċenza ta' Edward Cicluna, Chris Fern u s-Segretarji Permanenti, ħassa kemm xejn diffiċli biex jiddefendi lil predeċessur tiegħu Joseph Muscat. Do you believe that Joseph Muscat is innocent? Dak il-ġudizzju tittamlu il-qorti li se tkun qed tisma' l-każ tiegħu. Intant mistoqsim il-ġurnalisti jekk jikkundannax l-attakki u t-tixwix fuq il-medja huwa ħarab milli wieġeb ċaruton minkejja l-kundanni tal-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin fejn insistew li tali aġir min-naħa ta' membri tal-Partit Laburista u l-Gvern qed iwassal għal mibeda fil-konfront tal-ġurnalist.